2021 se jinfetaħ ċentru ġdid għal matul il-jum u l-lejl f'Ħal Safi li se joffri kenn għal persuni bid-dimensja u l-qraba tagħhom. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' kważi 9 miljun euro u mistenni jkun l-ewwel ċentru fin-nofsinhar ta' Malta li joffri din it-tip ta' kura. One News tkellem ma' Alex Gobi, il-koordinatur tal-kura tad-dimensja fil-ħdan il-kura fil-komunità, li spjega kif inhu maħsub li jopera dan iċ-ċentru il-ġdid. Ħaċċetta madwar 16 persuna bid-dimensja kull jum. Ovvjament ħajkun qed ikopri qed jagħti servizz għal iktar numru ta' familji għax inti ħajkollok nies li mhux ħajattendu lek kull jum, ikollok ċertu ġranet, jiva ċertu ġranet nies oħra. Jiġifieri imma l-iskop huwa li ċ-ċentru jkun qisu dar. Riċerkaturi li bħalissa hawn madwar 7,000 familja affettwata mid-dimensja f'pajjiżna u n-numru mistenni jitla' għal madwar 13,000 mal-2050. Gobi spjegalna wkoll li l-akbar sfida tul il-proċess kollu kienet li jinstabu biżejjed professjonisti biex jagħtu l-kura fiċ-ċentru stess. Għal kull 3 persuni bid-dimensja ħajkollok carer fuq il-post. U ħajkollok taħlita ta' carers u nurses ukoll. Jiġifieri in-nies hemmhekk ħajkunu taħt kura intensiva ħafna, ħajkollhom ħafna għajnuna, ħafna support u ħajkunu qed joperaw bil-programm ta' attivitajiet. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele spjega li ħidmet iċ-ċentru se timmira li żomm il-pazjent kemm jista' jkun attiv fil-ħin li għattem. Ikunu jistgħu anke jkollhom respite, jkollhom mistrieħ, fl-istess ħin li l-daw l-anzjani inżommuhom attivi u nżommuhom engaged b'ċertu attivitajiet li jsiru u allura nżommuhom attivi u allura l-menti tagħhom kemm jista' jkun id-deteriorazzjoni iddum iktar. Is-segretarju parlamentari Silvio Parnis għal ukoll li l-ħidma mistennija tinfirex il-barra minn dawn iċ-ċentri. Qegħdin naħdmu biex ġewwa Ħal Safi tkun lokalità b'dimensja friendly fejn hemmhekk inti tkun taf kif għandek tilqa' in-nies li jkunu għaddejjin bid-dimensja. Iż-żieda fiċ-ċentri li joffru l-kura d-dimensja hija waħda mir-rakkomandazzjonijiet li jissemmew fl-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja li nieda l-Gvern fl-2015.